Numru sostanzjali ta' uffiċjali mill-faċilità korrettiva ta' Kordin kif ukoll pulizija ġew osservati f'Ħażabbar filgħodu fl-inħawi tal-Isptar St. James hekk kif jidher li wieħed mill-akkużati fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia ġie bżonn kura medika. Uħud mill-uffiċjali tal-ħabs li waslu fil-post b'vannijiet tal-ħabta tal-11 ta' filgħodu kienu mamdaw armati sa' snienhom inkluż bil-klieb. Iż-żona madwar l-isptar ingħalqet għal xi ħin u ħadd ma seta' jgħaddi. Kollox jindika li din l-operazzjoni kienet waħda ta' sigurtà hekk kif fl-isptar ittieħed wieħed mill-akkużati bil-qtil ta' Caruana Galizia. Fil-fatt fil-post ġie osservat ukoll van tal-faċilità korrettiva ta' Kordin. Din il-ġimgħa George De Giorgio ressaq rikors fil-qorti biex jingħata kura fi klinika privata għaliex kien qiegħed isofri minnu ġieħ fi spaltu. Permezz tal-avukat William Kuxkiri, George De Giorgio qal li ilu xhur isofri minn dan l-ġieħ persistenti u li d-direttur tal-ħabs fil-qorti kien iddikjara li ser jirranġa biex jittieħed fi klinika privata l-kura. Iżda din qatt ma ġrat ħlief li jingħata pilloli biex jittaffa ftit mill-ġieħ. George De Giorgio flimkien ma' ħu Alfred u Vince Muscat ilhom taħt arrest preventiv mill-4 ta' Diċembru tas-sena l-oħra, akkużati il qatlu lil Daphne Caruana Galizia b'karozza bomba fis-16 ta' Ottubru tas-sena l-oħra.